Ir-raba' ħadd tal-Avvent mill-Vanġelu ta' San Mattew. F'dak iż-żmien Ġwann il-Battista li kien il-ħabs sema bl-emejjel tal-Messija u bagħat għandu 2 mid-dixxipli tiegħu u qallu: Inti huwa dak li jiġi li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. Ġesu wieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwann l-aħbar ta' dak li smajtu u rajtu. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, l-imġidmin ifiequ, it-torox jisimgħu u l-mejtin iqumu, u l-bxara t-tajba titħabbar lil-fqajrin. Ħini hu min ma jitfixkilx minħabba fija. Meta dawk telqu Ġesu qabad ikellem lin-nies fuq Ġwanni. X'eħriġtu taraw fid-deżert? Qasba tixxejjer mar-riħ? X'eħriġtu taraw raġel liebes fin? Dawk li jilbsu fin fil-palazzi ta' slata nissibhom. Mela x'eħriġtu taraw profeta? Iva ngħidilkom, anzi xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuq hemm miktub ara jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost kemm twildu minn nisa ħadd ma qam aqwa minn Ġwanni l-Battista. U b'dan kollu li żar wieħed fis-saltan ta' Smewiet u akbar minnu. Qegħdin fir-raba' ħadd tal-Avvent u għandna din il-figura importanti ħafna, Ġwanni l-Battista. Għalina San Ġwann Battista għal-Maltin hu importanti minħabba il-kavallieri. Aħna ngħidulu l-ordni ta' San Ġwann. San Ġwann il-Battista li jammet, mhux San Ġwann l-Evanġelista. Jiena wkoll personalment nħoss ċertu rabta ma' dan il-qaddis għaliex l-ordinazzjoni tiegħi meta sirt qassis jiġifieri kienet preċiżament fid-29 ta' Awwissu li hija il-martirju ta' San Ġwann Battista tuħ ir-ras tiegħu. San Ġwann Battista kien jiġi minn Ġesu. Il-Madonna u Eliżabetta om Ġesu kienu aktar x'kuġini. Mela San Ġwann u Ġesu kienu sekondu kuġini. U mill-ewwel iltaqgħu ma' xulxin dawn fil-ġuf il-Madonna marret għand qaribta Eliżabetta li kienet diġà fis-sitt xahar tagħha ta' tqala. U jgħidilna l-Evanġelista Luqa it-tarbija tqanqlet bil-fer fi ħdan, jiġifieri dan iltaqa' ma' Ġesu u diġà imtela bil-fer, imtela bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u baqa' hekk sal-aħħar ta' ħajtu. Għaliex San Ġwann Battista spiċċa il-ħabs mela filli il-ġimgħa l-oħra kieku qrajna l-Vanġelu minflok tal-Kunċizzjoni narawh li San Ġwann setat bin-nies warajh jammet u l-folol bis-sema is-saqaf tiegħu ħieles ħadd ma jistalih u issa qed narawh ġol ħabs hemmhekk kważi dubjuż jibgħat lid-dixxipli tiegħu isaqsu lil Ġesu inti dak li mwiet jew għandna nistennew lil ħadd ieħor għax iġralu dan. Dan nafu x'ġralu, dan qal lil Erodi Antipas mhux Erodi tal-massakru tal-innoċenti dak li nisimgħu fl-Epifanija dak kien missieru. X'imbagħad is-saltna ta' Erodi l-kbir inqasmet. Dan kien jisma' lil Ġwanni l-Battista jippretka u Ġwanni l-Battista ma kellux ħajta fil-sienu li kellu jgħidu. U Ġwanni l-Battista kien xlieħ lill-Erodi li hu ma setax iżomm il-mara tagħhom. Fil-fatt kif spiċċa il-ħabs da Ġwanni l-Battista. Għaliex it-tifla tal-First Lady talbet ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Għaliex il-predikazzjoni tiegħu li ma kellix kantunieri kienet qiegħda
iddejjaqhom, kienet qiegħda tagħtihom fastidju. Imma Ġesu jgħidilna illi l-kobor ta' Ġwanni kellu jiġi għaliex warrab u Ġwanni biex iħejji it-triq għal miġja tiegħu. Mela ħuti eżis, jistgħu mhux jagħlqulek ħalqek, nafu x'ġralu skont l-istoriċi Erodi, spiċċa konfoffa kellu jmurant l-Imperatur Kaligola, eżiljat u bil-First Lady b'kollox, bit-tifla b'kollox, u aktar xmietu fi Spanja fis-sena 39 wara Kristu. U min baqa jissemma? Min għalqulu ħalqu. Dak baqa jissemma bitri tad-deb. Ġifieri ħuti jinsara, jekk tridu toħorġu rebbiħin, ibqgħu maqogħdin ma' Ġesu bħalma kien San Ġwanni il-Battista u l-leħen tiegħu ma intefa' qatt u kien hu illi tnissel bitri tad-deb fl-istorja u mhux Erodi jew l-Erodijiet ta' kull żmien.